Minkejja da Soldanis huwa l-ewwel wieħed li ddaħal fil-fond tal-istudju folkloristiku, meta nitkellmu fuq drawiet u tradizzjonijiet jew l-ilbies u ċelebrazzjonijiet tal-imoddi, huwa diffiċli ħafna sabiex niftakru fih. X'kienu raġunijiet li minħabba fihom da Soldanis mhux wis rikonoxxut? Jien naħseb li da Soldanis hu rikonoxxut l-iktar fost l-istudjużi u riċerkaturi kemm tal-Malti, kemm tal-istorja u tal-etnografija. Minkejja dan, da Soldanis mhux daqshekk rikonoxxut fost il-poplu Malti, naħseb waħda mir-raġunijiet li d-damma mhix daqshekk popolari fosthom li għadha mhix stampata. Il-fatt li qiegħda fil-biblioteka għadha manuskritta mhix daqshekk aċċessibbli għan-nies. U naħseb daw wieħed mill-fatturi għalfejn da Soldanis mhux daqshekk rikonoxxut.